Fil-blog tiegħu Franco Debono jgħid li għandu dubju jekk dik li jsejjaħ bħala l-idea brillanti tal-Ministru George Pullicino li kandidati ġodda nazzjonalisti jiġu sottomessi għal testijiet xjentifiċi tiksirx id-drittijiet tal-individwu. Id-deputat Nazzjonalista jgħaddi mbagħad biex jagħmel sensiela ta' mistoqsijiet mill-aktar serji u jibsa lill-istess George Pullicino. Jistaqsi x'testijiet xjentifiċi huma dawn li jrid Pullicino. Jekk hux tal-abbuż tal-alkoħol, jekk hux testijiet psikjatriċi, jew jekk hux testijiet tal-kontijiet tal-bank. Franco Debono jkompli jistaqsi lil George Pullicino jekk hux ċert li l-kandidati l-ġodda li ġew approvati mill-Partit Nazzjonalista jaddux kollha minn dawn it-testijiet xjentifiċi. U jekk hemm min mill-kandidati li diġà kienu approvati li jaħlu minn dawn it-testijiet, ser jiġri u min se jirriżenja, jistaqsi d-deputat Nazzjonalista. Debono jikteb li jkun aħjar jekk il-Ministru Pullicino jaħsebha darbtejn dwar it-testijiet xjentifiċi. Mistoqsija oħra li Franco Debono jagħmel lil George Pullicino hija dwar jekk bħala Ministru huwiex se jimbotta biex f'pajjiżna ikollna maġistrati inkwerenti li jagħmlu investigazzjonijiet fost oħrajn ta' xiri suspettuż ta' proprjetà, inkluż ta' ministri, kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta. Fil-konklużjoni tiegħu, Franco Debono jiddikjara li jispera li ma jkollux għalfejn jidħol aktar fid-dettall.